Il-qorti preseduta mill-imħallef Wenzu Mintoff ikkonferma rebħa oħra favur il-Partit Nazzjonalista f'kawża li kien fetaħ kontra l-PBS minħabba żbilanċ fix-xandir nazzjonali. Żbilanċ li jista' ilu snin sħaħ jinħass kontra l-Partit Nazzjonalista u daw kollha li jikkritikaw lill-Gvern. L-erba' filgħodu l-qorti laqgħet it-talbiet kollha li saru minn Partit Nazzjonalista f'dik li qed titqies bħala rebħa oħra favur il-poplu. L-imħallef Wenzu Mintoff kellu qudiemu l-kawża tal-Partit Nazzjonalista kontra l-awtorità tax-xandir li naqset milli tobblika bisħieħ li xandir pubbliku sabiex jirrapporta dak li seħ kemm fuq ġewwa u anke fuq barra tal-Parlament meta seħ id-dibattitu dwar il-mewta traġika ta' Jean Paul Sofia u ħtieġa li ssir inkjesta pubblika. Wara din id-deċiżjoni tal-qorti il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fankar li Robert Tabela għandu responsabilità li jħalli l-istituzzjonijiet jaħdmu b'mod sieħ favur il-poplu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jinsisti li din id-deċiżjoni kienet konferma mill-qorti li Robert Tabela qed jikkontrolla lill-PBS u lill-awtorità tax-xandir. M'għandniex għalfejn niġu l-qorti kull darba biex il-poplu tasallu il-verità, anki għaliex il-verità dwar sitwazzjoni dwar dak li qed jiġri mhux biżżejjed li mbagħad joħroġ ġimagħtejn, xarejn, 6 xhur, sena wara li jkun seħħ. Irid joħroġ minnu fih. Dan huwa prova oħra ċara kemm Robert Tabela fil-fernezija tiegħu illi jikkontrolla l-verità għax jibża mill-verità jara kontinwament li jikkontrolla l-istituzzjonijiet tagħna. F'dan il-każ il-Partit Nazzjonalista kien rappreżentat mill-avukat Paul Borch Olivier. Il-kawża kienet ppreżentata mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino.